L-għasafar tax-xitwa. F'Malta neqsin ħafna minn dawk li bl-Ingliż jissejħu garden birds. Il-lista ta' għasafar residenti li jissibhom fil-ġonna ta' djar tagħna tibda b'tal-bejt u tispiċċa bil-bufula sewda. F'Ottubru iżda jitfaċċaw l-għasafar tax-xitwa li jimlew ftit minn dan in-nuqqas. Kulħadd hu familjari mal-pitirross, però fl-iċken ġnien jew imqarbitħa bil-qsari f'ħin jew ieħor jinżlu l-fjamma sewda u l-vjolin tax-xitwa. Ġonna akbar jiġbdu lejhom l-isturnell, il-kapinera u anke xi malvizz iswed. Imma qabel xejn, x'inhuma l-għasafar tax-xitwa? Fil-ħarifa, miljuni ta' għasafar Ewropej ipassu lejn l-Afrika, vjaġġ twil aktar minn 15,000 kilometru li jieħu l-ġimgħat biex isir. Magħhom jingħaqdu għasafar oħra li jagħmlu vjaġġ ferm iqsar għax jaslu biss sa xtut tal-Mediterran. Hawnhekk qattaw il-ħarifa u x-xitwa sakemm jitilqu lura mal-bidu tar-rebbieqa. Minħabba żmien li jidhru fih nafuhom bħala l-għasafar tax-xitwa. Ħafna minnhom issibhom biss fil-kampanja, imma hemm nukleju sabiħ, inkluż dawk li semmejt fil-bidu, li nistgħu ngawduhom ukoll mill-kumdità ta' darna. Biex tarawhom huwa biżżejjed li żomm għajnejk u widnejk miftuħa għal dak li jkun għaddej fil-ġnien jew bitħa tiegħek. Jekk għandek xi tieqa li tagħti għal barra fil-kċina jew f'kamra oħra fejn tqatta' ħafna ħin, tant aħjar. Il-preżenza tal-pitirross spiss tinkixef mit-sektik tiegħu li jinstema' f'kull ħin tal-ġurnata. Imma b'mod speċjali kmieni filgħodu u f'inżul ix-xemx. Il-pitirross għandu wkoll għanja melodjuża li bħal sektika juża biex jimmarka t-territorju tiegħu li fih ma jħallix pitirrossi oħra jidħlu. Din l-għanja tinstema' anke matul il-lejl jekk it-territorju tiegħu ikun imdawwal b'xi bozza elettrika. Il-pitirross għandu dera mbaċċa u meta jinżel fl-art joqmos fuq saqajh bħal tal-bejt. Għasfur ieħor illi issibu fl-abitat bħal da żmien hu il-fjamma sewda. Fih daqs pitirross imma mhux imbaċċaġġ bħalu. Ir-raġel ikun sewdieni, il-mara griża u t-tnejn għandhom demb ħamrani lewn is-sadit. Dan il-kulur jidher sew meta l-fjamma sewda tiftaħ demba. Spiss jidher fuq il-bjut u l-btieħi. U jekk tara għasfur jimmolla fuq saqajh meta jkun fl-art, tista' tgħid li jirnexxielek tara l-fjamma sewda. L-għajta tiegħu tixbaħ lil tal-pitirross u għat-territorju huwa jur daqsu. Kif jilmaħ għasfur bħalu itir mill-ewwel għal warajh fil-waqt li tsekksek vuċi għolja biex ikeċċieħ. Il-vjolin tax-xitwa u l-iżgħar fost it-tliet għasafar li qegħdin nitkellmu fuqhom. Għandu lewn aħdar mitfi u għalkemm ċkejken u mimli enerġija u donnu m'għandux mument kwiet. Jekk għandek xi ponsjetta f'ħin jew ieħor iżur il-fjuri tagħha minn fejn jixrob in-nektar u jnaqqar insetti żgħar daqs tikka. Mhux xi għasfur storbjuż, imma meta fix-xitwa toħroġ ġurnata xemxija, għandek mnejn tisma' l-għanja sempliċi u ripetittiva tiegħu. Hawn min ixebbaħa ma' xi nota tal-vjolin u għalhekk li jissejjaħ vjolin tax-xitwa. Meta l-kesħa tagħmel tagħha, l-għasafar ibagħtu biex isibu x'jieklu. Min jalifhom bikel adattat mhux biss ikun qiegħed jgħinhom, imma jkollu garanzija li jarawhom mill-qrib.